L-għodwa tajba, sinjuri, merħba bikom għal din il-sessjoni tal-polot għadħul fil-raba sena primarja tal-bniet tajjeb. L-għodwa tajba u nirringrazzjakom tal-li naqattu maħna il-lun l-3 l-4 ta' Mejju il-ħin xid-9 u 5 ta' fil-ħodu. Il-program tagħna ta' dolodu huwa sempliċi, maqsum fi 3 partijiet, l-ewwel nibdew b'tal-baċ kejkna, wara nagħmlu introduzzjoni żgħira fejn nispjegaw kif wasalna sal-lun u x'inhuma l-passi li jmiss, u wara nibdew intellaw il-polot, l-applikazzjonijiet tagħkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Spiritu Santu. Amen. Illum il-Karmelitani u jiena Patri Karmelitan qed nagħmlu tifkira ta' beati li mietu inqas minn 100 sena ilu, li mietu fil-Gwerra Spanjola, li fiha mietu ħafna nsara u ħafna nies oħra, gwerra ċivili bejn l-Ispanjoli li ħalliet ħafna firda, ħafna tbatija u ħafna mewt. Fil-waqt li niftakru f'dawn il-beati u tant reliġjużi oħra li wkoll spiċċaw martri f'dina il-gwerra, nixtieq li nitolbu għal paċi fid-dinja. Kif intom tafu bħalissa f'dan ix-xahar ta' Mejju il-Papa wkoll beda kruċjata ta' talb għal paċi fid-dinja u kuljum qed isir talb minn diversi, anzi kuljum qed isir minn post differenti ġi trasmessa ir-Rużarju minn xi santwarju tal-Madonna minn madwar id-dinja. Tajjeb, u l-Papa jitlob partikolarment din id-darba għal paċi fil-Myanmar. Għalhekk ninaqdu miegħu u nitolbu għal paċi fil-Myanmar u kullum kien. U anka forsi bejnietna u anka ġewwa qalbna wkoll. Nitolbu speċjalment gwerra ċivili hija gwerra naħseb l-ar gwerra li jista' jkollok. Il-gwerra kollha huma korroħ u terribbli, però ma naħsibx li jista' jkollok gwerra qar minn gwerra ċivili fejn nies tal-istess pajjiż jiġġieldu kontra xulxin. Għalhekk nitolbu biex il-mulejjejna nevitaw dawn it-tip ta' ħruxija lejn xulxin. Nixtieq ukoll nitolbu wkoll għal dawn it-tfal li intom tant tħobbu u tgħożżu li qegħdin jikbru u li tixtiequlhom l-aħjar edukazzjoni għalihom. Nitolbu biex il-mulejjejnhom jikbru bis-sapport tagħkom u bis-sapport tal-iskejjel u l-edukaturi li huma se jiltaqgħu magħhom. Għalhekk issa nitolbu l-Sitna Marija biex tgħinna fil-ħajja tagħna u ta' dawn it-tfal. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla, tlapalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Spiritu Santu. Amen. Mela, għal dawn it-3 snin, nibdew minn din is-sena, ħajibda jkollna din il-polza għadħul fir-raba sena. Wara li għaddu daw 3 snin, dina il-polza ma tibqax issir għaliex il-postijiet ġewwa St. Monica Gżira ikunu mtlew. Din il-polza hija biex ngħidu hekk hija ekstra żejda fis-sens li s-soltu aħna idħul il-polots isiru għadħul fl-ewwel sena kindergarten, għat-tieni sena kindergarten, għall-ewwel sena primarja u għall-ewwel sena sekundarja. Imma bħalissa l-sorijiet ta' Agostinjani qegħdin iżidu klassi ġewwa St. Monica Gżira u sabiex ma jdumux 6 snin biex jimlew din il-klassi li qegħdin iżidu, sewwa inti għandek klassi fil-year 1, klassi fil-year 2, klassi fil-year 3, klassi fil-year 4, klassi fil-year 5 u klassi fil-year 6. Għalkemm iżżid klassi waħda trid iżżid klassijiet. Sewa, biex ma jdumux 6 snin biex jimtlew dawn is-6 klassijiet qegħdin nidaħlu allura tfal kemm fil-year 1 u anka fir-raba sena, sewa fl-ewwel sena u fir-raba sena. U għalhekk għal daw 3 snin sa kemm jimtlew ir-raba l-5 u s-6 sena qegħdin nagħmlu din il-polza ekstra għadħul fir-raba sena primarja. Intom applikajtu sewa lejn Jannar il-maġġoranza minnkom għalkemm ħriġna regolamenti f'Novembru bil-kriterji tal-aħwa u tal-applikanti ma tantx kellna ħafna applikazzjonijiet minn dawk, fil-fatt kull ma kellna żewġ applikanti u għalhekk in-numru totali li konna ħabbarna
li kien ta' 21 dak li ħabbarna fil-regolamenti naqas b'dawk iż-żewġ applikanti u baqanna 19 il-post. Fostkom intom li applikajtu għanna 46 applikazzjoni tajjeb, għalhekk għandna dolodu l-ewwel 19 li se jiġu fil-lista ta' din il-polza li ħanamlu dolodu, l-ewwel 19 se jieħdu post ġewwa St. Monica Gżira. L-oħrajn is-27 xorta ħantellaw il-polza tagħhom jibqgħu wara xulxin u f'każ li jinqala xi post jew xi ħadd iħassar jew dan dejjem insejħu lil min imissu. Ir-reġistrazzjoni tal-iskola wara din il-polza ta' dolodu tkompli permezz tal-emails. Sada wkoll fuq il-website fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja intellaw kemm ir-riżultat ta' din il-polza u anke tkunu tistgħu taraw il-filmat ta' reġistrazzjoni ta' din trasmissjoni li qegħdin nagħmlu biha. Nistgħu nibdew indawru l-urna u nibdew naraw u nibdew intellaw il-polots. Tajjeb, nirringrazzja wkoll il-ġenituri li l-bieraħ ingħaqdu magħna u li ngħaqdu mal-iskola, kellna l-kap tal-iskola, Sister Veronika Ġerada u s-Sinjura Bajada minn għalija kien jisima li ppreżentawna wkoll tawna ħafna informazzjoni dwar l-iskola. Hekk għandna l-ewwel polza li hija n-number 4407 Azzoppardi Charlotte. It-tieni polza 5200 Xiberras Emily Pola. 5482 Sammut Elaine. 3688 Said Eliza Marie. 5193 Ġermani Pia Marie. 6377 Mikallef Chanel għandha huwa japplika wkoll fil-Form 1. 5761 Sammut Ġael għandha oħta tapplika fil-Form 1. 6620 Haber Julia N. 3816 Asa Michela. 4996 Jade Vella għandha huwa japplika fil-Kinder 2. 3642 Maja Briffa. 4085 Galia Giulia. Nerġgħu naqraw ir-riżultat tal-ewwel 12 l-applikazzjoni li għadna kif tellajna. Nibdew bl-ewwel waħda għandna lil Charlotte Azzoppardi bin-number 4407. Fit-tieni post għandna lil Emily Pola Xiberras bin-number 5200. Fit-tielet post għandna lil Elaine Sammut bin-number 5482. Fir-raba' post għandna lil Said Eliza Marie bin-number 3688. Fil-ħames post għandna lil Pia Marie Ġermani bin-number 5193. Fis-sitt post għandna lil Chanel Mikallef bin-number 6377. Fis-seba' post għandna lil Ġael Sammut bin-number 5761. Fit-tmien post għandna lil Julia N. Haber bin-number 6620. Fid-disa post għandna lil Michela Asa bin-number 3816. Fl-10 post għandna lil Jade Vella bin-number 4996. Fil-11 post għandna lil Maja Briffa bin-number 3642. Fit-12 post għandna lil Julia Galia bin-number 4085. Dawk kienu l-ewwel 12 polza li kellna u inkomplu sa bil-polots u għandna lil 4610
Fenek Martina. Erba 2-2-9 Kalleja Kelly. 6-6-3-2 Martina Azzoppardi għandha oħta tapplika fil-Kinder 1. 6-7-1 Kurmi Kassar Klara. 2-7-2-4 Attard Mari. 6-7-5-6 Elise Marie D'Amato għandha oħta tapplika fil-Kinder 2. 4-5-1-4 Lea Zammit għandha huwa japplika fil-Kinder 1. 5-6-5-7 Gauci Emily. 4-5-7-8 Zammit N għandha huwa japplika fl-ewwel sena primarja. 6-7-4-4 Harmsworth Emma. 5-2-8-4 Mellors Ella. 6-8-1-2 Francesca Marie Mifsud għandha huwa japplika fil-Form 1. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda mit-13 il-waħda ta' Martina Fenek bin-numru 4610. Fl-14 il-post għandna lil Kelly Kalleja bin-numru 4229. Fil-15 il-post għandna lil Martina Azzoppardi bin-number 6632. Fil-16 il-post għandna lil Klara Kurmi Kassar bin-number 671. Fil-17 il-post għandna lil Marie Attard bin-number 2724. Fil-18 il-post għandna lil Elise Marie D'Amato bin-number 6756. Fil-19 il-post għandna lil Lea Zammit bin-number 4514. Fl-20 post għandna lil Emily Gauci bin-number 5657. Fil-21 post għandna lil N Zammit bin-number 4578. Fit-22 post għandna lil Emma Harmsworth bin-number 6744. Fit-23 post għandna lil Ella Mellors bin-number 5284. U fl-24 post għandna lil Francesca Marie Mifsud bin-number 6812. Nkomplu bil-polza u issa jmiss lil 2-4-5-5 Kezia Zammit. 4-6-4-1 Kelly Niksasin Spiteri. 4-3-2-7 Lea Psajla. 6-4-0-3 Phoebe Strutters. 2-5-9 Maja Gauci. 5-4-4-3 McDonough Kaitlin Marie. 5-1-2-4 Giorgia Serena Fiore. 6-4-6-8 Kauki Elise Marie. 4-3-9-6 Baldacchino Ella. Għanda oħta tapplika fil-Year 1 ukoll. 4-0-9-5 Mari Grek. 3-8-2-0 Eliza Farrugia. 5-4-4-6 Emma Gauci. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-25 għandna lil Kezia Zammit bin-numru 2-4-3-2.
2455. Fis-26 post għandna lil Kelly Nikashin Spiteri bin-numru 4641. Fis-27 post għandna lil Lea Bsajla bin-number 4327. Fit-28 post għandna lil Phoebe Stratters bin-number 6403. Fit-29 post għandna lil Maja Gauci bin-number 2599. Fit-30 post għandna lil Kaitlin Marie McDonough bil-number 5443. Fil-31 post għandna lil Georgia Serena Fiore bil-number 5124. Fit-32 post għandna lil Elena Elise Marie Kauki bil-number 6468. Fit-33 post għandna lil Ella Baldacchino bil-number 4396. Fil-34 post għandna lil Mari Grek bil-number 4095. Fil-35 post għandna lil Eliza Farrugia bil-number 3820. Fil-36 post għandna lil Emma Gauci bil-number 5446. Inkomplu bil-polza u stanna lil 4789 Ella Borch li għandha oħta wkoll tapplika fil-Form 1. 6674 Ella Mizzi. 6758 Ellul Marilyn għandha ħuta qed japplikaw fil-Year 1. 5822 Niam Aquilina. 6389 għandna Liljan Ħajjoġġa. 5176 Giulia Attart. 4364 Ella Marie Xkembri għandna oħta tapplika fil-Year 1. 5103 Xazaja Ellul għandha oħta tapplika wkoll fl-ewwel sena primarja. 3694 Kira Vella. 6731 Emily Testa. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bis-37 għandna lil Ella Borch bin-numru 4789. Fit-38 post għandna lil Ella Mizzi bin-number 6674. Fit-39 post għandna lil Marilyn Ellul bin-number 6758. Fl-40 post għandna lil Niam Aquilina bin-number 5822. Fil-41 post għandna lil Hojoja Jan bin-number 6389. Fit-42 post għandna lil Giulia Attard bin-number 5176. Fit-43 post għandna lil Ella Marie Xkembri bin-number 4364. Fl-44 post għandna lil Xazaja Ellul bin-number 5103. Fil-45 post għandna lil Kira Vella bin-number 3694. U fis-46 post għandna lil Emily Testa bin-number 6731. Dawk kienu il-polots tal-applikanti li kellna għal dina għadħul fir-raba' sena primarja, spiċċajna din il-polza. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, nfakkarkom li r-riżultati ġie ppubblikat fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website knisja.mt sa għada u anke il-filmat ta' din it-trasmissjoni. Nfakkar ukoll il dawk li ġew fl-ewwel 17 il-post li f'dantul daw il-ġranet li ġejjin qed jirċievu email minn għandna fejn inkomplu il-proċess ta' reġistrazzjoni tajjeb u mbagħad ngħaddu l-informazzjoni tagħhom lill-iskola u jisimgħu wkoll mbagħad il-qudiem mingħand l-iskola. Sewa nawgura lil kulħadd edukazzjoni mill-aħjar u nawguralkom kull progress li tixtiequ. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja wkoll l-kollaboraturi li jiena għandi miegħi hawnhekk nibdew bin-nutar li bil-paċenzja kollha għal darba oħra reġa' qiegħed magħna jiċċertifika dan il-proċess sewwa f'isimkom fin-nuqqas tal-preżenza tagħkom hawnhekk.
Ringrazzja wkoll il-Miss Kassar li tmexxi l-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja li qiegħda hawnhekk, il-kollaboraturi tagħha, Sur Marjan Teabela, Josette Hamenborn u lil Annalise Vella, tajjeb li jirrispondu ħafna drabi anka t-telefonati tagħkom. Nirringrazzja l-Wimedia uffiċjali fil-Kurja u anka fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anka l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nawguralkom minn qalbi futur sabiħ u l-ġurnata tajba.